Stħarriġ dwar it-trasport pubbliku privat li sar f'Mejju tas-sena li għaddiet juri li l-użu tal-karozzi privati żdied minn 56% għal 76%. Dan fl-istess waqt li l-użu ta' trasport pubbliku naqas minn 32% għal 15%. 20 sen ilu 29% tal-ħaddiema kienu jmorru għax-xogħol bil-karozza tal-linja, iżda sas-sena li għaddiet kien hemm biss 17% li jmorru għax-xogħol b'tal-linja. L-istħarriġ juri wkoll li 20% tal-popolazzjoni jużaw tal-linja regolarment u jekk jitjieb l-użu ta' trasport pubbliku jirdoppja l-40%. Meta 3 snin ilu l-Ministru ta' Trasport Austin Gatt ħabbar ir-riforma ta' trasport pubbliku kien qal li l-għanewlieni ta' din ir-riforma kien li s-servizz tal-linja tant isir tajjeb li n-nies jibdew jużawh u jibdew iħallu l-karozza privata d-dar. F'Lulju ta' 3 snin ilu meta ħabbar ir-riforma kien qal li l-użu tal-karozzi privati qed joħloq problemi kbar ta' konġestjoni ta' traffiku fit-toroq, ħela ta' ħin għax in-nies idumu jistennew ħafna minħabba traffic jams u ħsara s-saħħa ta' tfal għax tal-linja kienu jidaħnu ħafna u jniġsu l-arja. Huwa wieħed li se joħloq sistema ġdida ta' trasport pubbliku li jkollha l-flotta li żjed moderna fid-dinja ta' karozzi tal-linja. Wieħed li s-servizz ser ikun immexxi b'mod professjonali u li jinħolqu rotot ġodda. Għadda kważi xahar mindu daħlet ir-riforma ta' trasport pubbliku u n-nies jistgħu jiġġudikaw jekk u kemm minn dak li wieħed il-Ministru Gatt wettqux jew le.